Il-ġonna ta' Villa Portelli fil-Karkara li jmorru lura s-seklu 17 ġew irriġenerati b'kollaborazzjoni bejn Project Green u Heritage Malta. Villa Portelli imdiet bħala residenza tas-sajf għan-negozjant magħruf Agostino Portelli u aktar tard saret residenza għall-ammiralli Brittaniċi u bekk din il-binja tkompli saħħa l-importanzi kulturali u navali tal-istorja ta' Malta. Fuq dawn il-ġonna sar investiment ta' 3 miljun euro bi proġett ta' restawri riġenera l-ġonni esterni waqt li x-xogħlijiet fuq il-villa nnifisom għadhom għaddejjin. Fit-totalità tagħhom il-ġonna tal-villa jammontaw għal 5,000 metru kwadru fejn issa anke permezz ta' ċentru ta' interpretazzjoni il-viżitaturi se jingħataw spjegazzjoni dwar l-istorja tas-sit u x-xogħlijiet li qed isiru. Ix-xogħlijiet ta' restawr fil-ġonna kienu mmexxijin minn Project Green bil-għajnuna tal-kuraturi minn Heritage Malta biex tiġi assigurata l-protezzjoni tal-post. Hawn se jitkabru wkoll xejjex oħwa wara l-Taste History li permezz tagħha Heritage Malta se toffri esperjenza gastronomika. Il-ġonna se jkunu miftuħin bla ħlas għall-pubbliku kull nhar ta' ħadd bejn is-7:30 ta' filgħodu u l-4 ta' nofsinhar. Hekk kif jitlesta x-xogħol tar-restawr minn Heritage Malta, il-villa se tkun tista' tospita avvenimenti u attivitajiet bħala parti minn programm ta' outreach. Il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intafa Pubblika Mirjam Dalli semmiet kif il-proġetti ambjentali timissu dimensjonijiet differenti tas-soċjetà waqt li titjieb il-kwalità ta' ħajja ta' residenti f'kull aspett. Hawnhekk qegħdin nitkellmu dwar spazju ta' 5,000 metru kwadru li għal dawn l-aħħar 35 sena laqqas biss kien aċċessibbli għan-nies, kien mitluq kompletament, kien abbandonat u ħadd ma seta' jgawdi dan l-ispazju miftuħ u b'kollaborazzjoni issa mal-Ministeru tal-Kultura qegħdin nagħtu dan l-ispazju lin-nies li jistgħu jiġu hawnhekk igawdu dan l-ispazju sabiħ pubbliku fl-istess ħin li ikunu qegħdin jaraw ukoll l-użi li kellha Villa Portelli. Kummenti li ta' anke s-sindku tal-Kalkara wejn Aquilina tenna li r-riġenerazzjoni tal-ġonna ta' Villa Portelli għall-lokalità tfisser nifsu spazju ieħor fejn mod tranquill persuna tista' tapprezza l-ġmiel mhux biss ta' din il-villa iżda anke tal-lokalità. Il-Ministru Owen Bonnici faħħar l-isforzi ta' Heritage Malta bis-siti bħal Villa Portelli jiġu restawrati u qal li l-Gvern impenjat li jkompli b'inizjattivi immirati lejn il-preservazzjoni, ir-restaw u r-riabilitazzjoni ta' siti storiċi fuq bażi regolari. Ħabbarna li l-ġonna li hemm Villa Portelli issa se jibdew ikunu miftuħa l-pubbliku kull nhar ta' ħadd wara xogħol li sar bejn Heritage Malta u Project Green biex dawn il-ġonna jiġu ripristinati. Aħna nemmnu li b'dan il-mod qed inkomplu nsaħħu il-valur komunitarju anke l-Kalkara tgawdi minn dan il-ġid li qed nagħmlu kif ukoll inkomplu nsaħħu l-identità Maltija li hija magħmula minn dawn l-aspetti storiċi ta' sbieħ li jagħmluna dak li aħna.